Il-ġenkezjoni tagħti ħafna importanza fejn tħol is-saħħa sigurtà fuq il-post tax-xogħol. Irrid ngħid li tant tagħti importanza illi llum il-ġurnata għandna wkoll l-Istitut tas-Saħħa Sigurtà fuq il-post tax-xogħol, jiġifieri Istitut Turhom Ikallef. U jiena pereżempju noqgħod ukoll fuq il-bord tal-OHSA. Issa qgħod parti minn hekk. Nagħmlu ċerti anke s-segretarji tagħna. Illi meta qegħdin nnegozjaw f'tejn kollettiv, naraw li s-saħħa sigurtà fuq il-post tax-xogħol qiegħda tiġi imħarsa. Ovvjament, hemm obbligi kemm fuq l-employer biex iħares is-saħħa sigurtà fuq il-post tax-xogħol tiegħu, kif ukoll fuq l-impjegat, għax anke l-impjegat li jagħmel il-parti tiegħu. Lo ħanċa hemm il-liġi tal-pajjiż u rridu naraw jiġifieri aħna bħala Joint Union u aktar segretarji tagħna illi l-liġi tas-saħħa sigurtà fuq il-post tax-xogħol tiġi mħarsa. Barra minn hekk jkunu jagħmlu parti importanti mill-ftehim kollettiv, naraw li jkun hemm anke kumitat tal-Health and Safety Committee, kif ukoll Health and Safety Representative. Ukoll meta jkun hemm nuqqasijiet, ġieli mhux l-ewwel darba, jiġu rrapportati lilna kif kien hemm bżonn, l-ewwel jiġu eskalati mal-management, mbagħad hekk imbagħad ma titiħiġ azzjoni, jiġu eskalati magħna u mbagħad aħna nieħduha minn hemmhekk. Il-liġi titkellem ċar, poġġi kemm responsabilità fuq l-employer. Kif ukoll fuq l-impjegat. Fuq l-employer anke kif isir subcontracting fuq xi proġett, pereżempju xorta di palonus fuq l-employer biex jara li s-saħħa sigurtà fuq il-post tax-xogħol qed iġi mħarsa. Però hemm ukoll obbligi fuq l-impjegati. U aħna nesiġu l-impjegat, il-membru tagħna, jimxi. Pereżempju hekk hemm bżonn jilbos safety boots, irid jilbsu. Qabel kien hemm żmien fejn aħna konna fil-collective agreements, nindukwazzjaw, per eżempju, għall-allowances, fejn naf jien, jekk tella sa l-lum, per eżempju, danger allowance, u dan laf il-lum, il-ġurnata, nesiġu, illi mhux allowances jitħasu, imma jingħataw il-protective equipment, jisiru dak il-fire drills, il-risk assessments li hemm bżonn biex naraw li l-ħaddim verament qed jiġi mħares fuq il-post tax-xogħol.